illi qed indoqqu llejla. U nixtieq nippreżentalkom wieħed il-membri tal-band tagħna llejla. Nibda! It-trumbettistana! Is-Sur Adrian imma magħruf bħala ir-Russo! Ċafsifa kbira, sinjuri! Wara qed idoqq bħalissa il-kitarristana Alex! Nersa għadha xejn fuq l-emin u għandna vocalist imma dan il-każ huwa sassofonist ukoll Ivan Fidel Lucas! Fuq wara fin-nofs ħafna storbju imma storbju fil-beat eżatt nilgħu lil-Gentlemen! Iktar lura, iktar fuq il-lemin, jagħmel ħafna ħsejjes minn dak imma daw il-ħsejjes importanti ħafna kull sensjonetta li nagħmlu,